Illum fir-rokna tagħna esperjenzi tal-ħajja niltaqgħu ma' familja ta' 3 min-nies, il-missier, l-omm u l-bint. Raġel ta' 33 sena li żewweġ fl-età żgħira ta' 20 wara li ħareġ tqila lil tfajla ta' 17 waqt li kien għaddej bl-istudji tiegħu l-università. Kellu xogħol part-time iżda ma kienx biżżejjed sabiex irabbi l-familja waqt li ikompli jistudja. Missieru kien persuna stretta ħafna u reliġjuż u għalhekk ma ppermettix li l-wild ta' ibnu jitwieled barra miż-żwieġ. Insista li jiżżewġu u sakemm iqumu fuq saqajhom jgħixu miegħu. It-tnejn fl-età żgħira ma kellhomx triq oħra, ħlief li jaċċettaw kontra qalbhom. Steve kien tifel bil-aqal, imrobbi fir-raħal, dejjem refa salibu lil ħadd ma jindaħal, ma tfajla sewwa iltaqa' oxbitu ħareġ magħha fi ftit xhur flimkien, imħabtu kollha tagħha, però bħalma ġieli jiġri f'kull relazzjoni waqt l-atta mħabba qatt mużaw protezzjoni l-biċċa kbira ġiet tajba, ma darba ġiet ħażina żar wisq moħħ irrieħ missa saret il-pudina. Iż-żewġu kontra qalbhom jiżdied beda rimors, marru jgħixu mommu ma' missieru kollox ta' bil-fors, spiċċa telaq l-istudju biex jaħdem full time biex jmorru jgħixu għal rashom kuljum overtime. Ħaddu l-om xtraw appartamentu marru jgħixu fih, it-tarbija ġiet fid-dinja għal il-kopja m'hemmx mistrieħ. L-overtime beda jonqoslu xogħol ieħor kellu jsib, kellu jinsa l-ħolma tiegħu li xi darba jsir tabib. Spejjeż low mediċini ikellu kwantijiet, ma xejn ma bdew nilaħqu, il-ġlied beda jiżdied, il-mara bdiet tixba, spiċċat tfittex il-ħbieb. Steve qabad jixrob għal dan qatt ma kellu ħsab, kumpanija ħażina għaddiju l-mara u bintu xitan defes tembu sefsiflu f'widintu għallurija m'għandekx tambija x'ibnija flok għaxan jieħu xibek u dewaqlu naqra koka. Kienet kellha biss 19 sena. Kienet sena jifsal din id-daqsxejn ta' tfajla li 50 xhur sabet dik li ħasbet li se tkun li mħabba ta' ħajjitha. Bdiet taħdem, ħarġet ilha u kif ukoll iż-żewġet. Lil Steve kienet tħobbu tal-inqas dak li kienet taħseb. Meta żewġu kellha 700 sena li jmorru jgħixu flimkien u tgħix il-ħolma li kellha minn meta kienet tifla żgħira li tkattar familja flimkien mal-prinċep tagħha. Wara kollox, bħal kull tifla ta' dik l-età. Ir-riżulta mhux tal-li ma ġarax hekk, tal-li ġie kollox f'daqqa u ħassitha ma tiflaħx għal dan il-piż kollu. B'qalba maqtuwa u pariri minn għand dawk li sejjaħ ħbieb iddejqet. U ħadet deċiżjoni. Meta qalqet it-18 kulħadd jafa tifla sewwa qatt ma tmur imkien l-erna tagħha toqgħod ġewwa. Omma ġella toħroġ biex forsi ssibna mrad. Kienet tgħidilha li għalissa ma trid il-ħadd. Ta' 19 sabet xogħol bdiet tagħmilha man-nies. Titqaċċat lil biss u toħroġ bla qies. Il-ħbieb il-ġodda tagħha bħala kienu moħħ irrieħ. Iltaqat ma' Steve u telqithom minnu fih. Mela, dak li ġara wara ta' fuq. Inkompli fejn ħallejt fejn ma setgħux jieħdu r-ruħ. It-tifla bdiet tikber u omma bdiet tara żejda min jaf kemm klim ħażin qaltilha u xtaqitha mejta jgħidilha li hi missiera f'ħajjitha li kbar kanna mbagħad titlaq il-barra u t-tifla tibki għand in-nanna. Diela u ħirġa tojlitu tiżabel mal-part tagħmel sa fil-għodu barra u ġieli ma tmurx lura d-dar. Ridet tissepara ma tifla ma rriditix. Steve il-pronta ċetta tifla mija u ma jridix. L-appartament imbieħ għax kien għadu kollu dejn fil-libsaqa fuq rashom biżdissa spiċċaw b'xejn. Dakinhar iċċelebrat ħassietha li kien ħaqqa. Daħna saqet il-karozza ħabtet u mitet mat-daqqa. Steve sar jaf ftakar għal dak li ħadem qabel, għada sabu lilu wkoll ġewwa kamra ma' ħabel. Għadda ftit ta' żmien u t-tifla bdiet titfarfar ġmiela. Wara dak li ġara, spiċċat tgħix man-nanniet. Għalkemm kienu jħobbuha qisha binthom, kienu jkollhom ħafna differenzi bejniethom għax ma kinux jaqblu fi ħsieb. Tant illi kull ma jgħidula tagħmel, hi tagħmlu bil-kontra. Mill-ftit li setgħu qatt ma naqsuha minn xejn. In-nannu, paga waħda, ma kienx jiflaħ ċertu kapriċċi u hi bejn ejra l-sħaba u bejn tisħet xortija kienet ħoss rabja qawwija tikber kuljum. Sa ma fl-aħħar, il-vulkan ma kellux fejn jiġma aktar u sbroffa. Sħaba tal-iskola jibbuljaw jajruha, iżemmula ġenituri kemm il-darba sawtuha. Qabel torqod kienet titlob biex l-għada ma tqumx, kienet tgħidlu Ġesu Kristu ħudni ħdejk iddumx. L-iskola saret tobgħod bida qastil tmissel binna, kumpanija qabdet tfittex biss lil dawk akbar minna. Ħobb sabet il-wers u ħbieb dik il-qalb imdebba kienet kellha 12 lanqas biss saret ċebba. Fuq wieħed minnhom spiċċat infissat 10 snin ikbar minna rispett m'għandu lejn ħadd. Ħammija bix-xejn u spiċċa raqgħet magħha
Blaħnina nessaħħa mill-verġinita tagħha Heddida sawata u abbużaħħa bla toġ Fl-aħħar innexxilla taħrab sabet kella poġġ Illum il-ġurnata dik it-tifla kibret Waqt li qalt li din l-istorja jnejja deru qatt ma kidbet